12 13 14 14 500 15 Uda. Il-grupp ta' Reffija mmexxi minn Christian Vella rebħu l-offerta sabiex jerfgħu l-vara ta' Santa Marija waqt il-festa tal-patruna fil-lokalità tal-Imġar Malta. Dan wara li offrew is-somma ta' 15,000 euro għal parroċċja tal-Imġar. L-offerta saret il-ħadd filgħodu fejn il-parruċjani nġabru sabiex jaraw min il-ħadd fil-għaxija kien se jerfa' l-vara tal-Assunta li tant għandhom devozzjoni kbira leha. Għal din l-offerta kien hemm żewġ gruppi, wieħed immexxi minn rebbieħa u ieħor immexxi minn Wistin Vella. Net News kellem ma' Christian Vella li spjegalna kemm din il-festa tfisser għalihom. Rajna xewqa tagħna nistgħu nixtiequ biex nerfgħu dis-sena u rnexxielna wkoll. Xi tfisser għalikom? Ħafna, kollox. Mument importanti li lejla ħajkunu għalija speċjal u għasħab li ħajkunu magħna. Kemm ilkom tistennuha? Minn bħallu sena mill sena sħiħa. Din it-tradizzjoni tal-offerta tmur lura l-Awwissu tal-1923, tradizzjoni li bħalma seħ propju l-ħadd titlob li ma tokki ta' nofsinhar u dim ġema' nies il-flus tal-ol offerta jmorru fajnuna għal dawk fil-bżonn u l-ħidma pastorali kif jispjegalna iktar il-kappillan George Kemri. Għalina tfisser kemm verament in-nies għandhom għall-qalbhom dawn il-kwalitajiet ta' tradizzjonijiet li bihom nistgħu nagħmlu l-ġid. Il-flus imorru bris il-bżonnijiet tal-Knisja u koll niddeċidu koll li nofruhom b'karità u koll parti minna biex inkunu nistgħu ngħinu lil dawk li qegħdin fil-bżonn. Għal daqstant din l-appell tiegħi huwa li nagħtu każ lil xulxin u l-parroċċja tibni lil ħadd ieħor. Ħalli bekk ikunu nistgħu niċċelebraw tassew lil Santa Marija. L-attività tirata ammont sostanzjali ta' nies kemm mill-lokalità kif ukoll minn barra l-Imġar. Wieħed seta' jinnota l-laqda li hemm qalb l-Imġarrin kollha.